Holy Santa Misiru, dalle benu dalle Spiritu Santo. Amen. Ed in enaudu hajawada, miak mulei Gesù. Filhin tatleta, fininti tant stat, li aħna nkunu hajawada miak. Umbat il-loma, il-ġurnata tal-festa, tal-ħniena divina. Iju dal-momenti inħarsu lej Ġesu. Un inaqdu ħaġa waħda miegħek. Fejn hemmhekk nisimgħu l-għajta tiegħek. Għandi l-ħaġġ. Għandek l-ħaġġ għall-ħniena. Biex inti titfa' il-ħniena tiegħek fuqna. Biex aħna l-kull nilqgħu l-għotja tiegħek, il-mewt tiegħek, id-demm Ażiż li inti ġarrit għalina. Mument ta' skiet u nħarsu u nossu il-Ġesù preżenti fostna. Meta inti mit Ġesù, minnek nislet il-ħajja għall-umanità. Unfetaħ baħar ta' ħniena għad-dinja kollha. U għajn ta' ħajja, ħniena divina bl-qies. Imla d-dinja kollha ta' ferra lilek innifsek fuqna. U din hija t-talba li llum verament irridu nagħmlu u nitolbu b'qalb kbir. Din hija talba li inti tajt is-Santa Faustina għal dan ħin qattiż. Qodim u ilma li ħrixtu mill-qalb ta' Ġesù bħala għajn ta' ħniena lina. Jiena nafda fik. Amen. Dialogu ta' Alla tal-ħniena ma' ruħ mitimba. Ġesù, tibżax mis-Salvatur tiegħek u ruħ mitimba. Kun lesta li titkellem bil-miftuħ ma' Alla tiegħek tal-ħniena. Li jrid tilissen kliem ta' maħfra u jagħtik il-grazzi tiegħu bl-abbundanza. Kemm hi għażiża ruħek għalija. Jiena għandi ismek imnissel fuq il-bala ta' idejja. U int minqux fil-ġerħa profonda ta' qalbi. Ruħ mulej. Jiena qiegħda nisma' leħnek issejjaħli biex nerġa' mit-trib ta' dnub.
imma għandi s-saħħa u lanqas il-kuraġġ li nagħmel tagħna. Ġesu, jien is-saħħa tiegħek, jien ngħinek fit-tabita. Ruħ, mulej, jiena nara fil-dużija tiegħek, nibża minnek. Ġesu, ruħ maħbuba tiegħi, tibżax minn alla tal-ħniena. Il-dużija tiegħi ma tmux lura minn nur il-ħniera. Ara, għalik jiena waqqaf it-tron ta' ħniena fl-art, it-tabeħ naklu. U minn dan it-tron jiena nixtieq nidħol ġewwa qalbek. Irrid nitkellem miegħek u nixtieqek u nixtieq nagħtik il-grazzi. Ir-Ruħ, mulej, jien qiegħed niddubita li inti sejjer taħfilli il-ħafna n-nubiet tiegħi, il-miżerja tiegħi qiegħda timlini bil-bisa. Ġesu, il-ħnina tiegħi ikbar mid-nubiet tiegħek u dawk tad-dinja kollha. Min jista' jqis il-kobor tat-tjubija tiegħi? Il-miżerja tiegħek ebed fl-abbiss tal-ħnina tiegħi. M'hemmx għalfejn tiddiskuti miegħi dwar il-miżerja tiegħek. Tkun qiegħed tagħtini gost jekk inti taf dali dak kollu li qiegħed jinkwitak u jsawidlek qalbek. Ir-Ruħ, mulej, inti rbaħtli il-qalb tiegħi tal-ġebel bi tjubidek. Fiduċja u bil-biltà nersaq lejn it-tribunal ta' ħnina tiegħek. Fejn inti stess tagħtini l-assoluzzjoni permezz ta' rappreżentant tiegħek. U mulej, jiena nħoss il-grazzja u l-baċi tiegħek qegħdin jimlewni ir-Ruħ imsejkna tiegħi. Ġesu, ruħ maħbuba tiegħi, terġa' tissemmi il-miżerja tiegħek. Jien diġà sejta. Ħares lejn il-glorja tal-ħniena tiegħi u tibżax mill-edewa tas-salvazzjoni tiegħek. Għati gloria lill-Elena tiegħi. Kollox huwa marbut, mulej Ġesu. Ma kemm naftak. Inħares lejk u naftak. Dik hija ċavetta ta' dak li qegħdin niċċelebraw illum. Ta' din il-festa unika darba fis-sena. Il-festa ta' ħnina divina. Għax hekk naftak. Naftak. Lill-passat tiegħi id-nubiet tiegħi m'huma xejn qdejn il-ħniena għad-disa tiegħek. Imma rrid, irrid nindem. Irrid nagħraf id-nubiet tiegħi. Irrid nistqarra. Jekk nista' noħroġ, naħta fl-opportunità. U mhux nistqarrhom quddiem is-saċerdot bl-umiltà u bis-sinċerità.
onisma da uke il clem, il sacerdote nisse, ujena naħfirlek nubietek, fl-isem tal-missir, u tal-eben, u tal-spiritu sant. Umbat, it-arbina, għaddisa, l-seħ il-lum, biex jint mal-eġesu, mux biex taħfirlek nubieti, imma t-neħi, dak il-kastig, dik il-pena, ikunu marbutin magħha, id-nobiet tiegħi. Ħallina f'dan il-moment nippreparaw biex nitolbu bit-talba li inti wassalt permezz ta' Santa Faustina, il-kurunella ta' għanjena divina. Sirna li jinti fismawiet, jitqades ismek, tiġi sant natek. Ikun li tritin kif is-semejda fl-art. Ħobżinata kull-jum, għatina l-axfrinna d-nubietna, għalma naħfru l-minuħati għalina. La taħħalniġ fit tiġri, zdeħlisna l-deni. Slim għalik, Marija, bi grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka jinti fost n-nisa. Imbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesù. Qaddisa Marija, Marja, tlob għalina mit-imbi. Is-sawfissija tal-mew tana. Jina nemmen fallawiet il-missili li jista kollox li ħalaq is-sema u l-art u f'Ġesu Kristu bnu wieħed sieda li kien ikkonċebut mill-Ispiritu Santu. Twilet Marija Veġni, bagħadha tagħt il-ħaq ta' Ponzju Pilatu, salbuh mietu difnuh, niżel il-limbu mat-tliet jum qam imbelewiet, tela' fis-smawiet, qiegħed inaħa tal-emin tal-missi li jista' kollox. Min hemm għandu jerġa' jiġi biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Nemmen fl-Ispiritu Santu, fil-Knisja Mqazza Kattolika, fix-xirka tal-Qaddisin, fil-maħfra tad-nubiet, fil-qawmu mill-inwiet, fil-ħajja taż mill-iċej. Amen. Marija di l-Ġesù, l-Santa Faustina, benti, kemm nixtieq li twassal il-ħnina tiegħi madwar id-dinja kollha. Għandna nilqgħu allum. Mis-sira tiegħi jiena nofrilek il-ġisem, id-demm, ir-ruħ, id-divinità ta' ibnek il-Ażiż Sidna Ġesù Kristu, bit-tpatija d-nubiet tagħna u għal dawn tad-dinja kollha. Bġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. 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 Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu.
وجسوي كومبليت لا نشتي لتيني خات تليت تكون تشيلبراتا الفستا تالانينا ينشتي لتيني شبيا تالي ماجني تياي تكون اسبوستا في تيني خات تاكل هات تكون الفستا تالانينا تفين Missira ten jena nufrilek il-ġisem, id-dem, il-ruħ, il-divinita ta' jibnek il-aziz sidna ġesu Kristu bit-patija d-nubitana u għal-dawk ta' dinja kolla. Uċiħil-passjoni ħajxatijaw. Dal momenti mulej ġesu et ni prezentawnek dawk l-intenzjonijiet kolla li jinti xtaqt fin-novena aħna waslulek għall-umanità għal dawk li ktar imbeta għal dawk li qegħdin fil-purgatorju għall-Knisja għal dawk li huma mifrudin mill-Knisja tiegħek għal dawk li huma l-iktar imbirdin għal dawk li jkun slawk dawk li huma ċkejknin dawk ta' qalbhom tajba dawk li waslu huma strumenti tal-ħnina tiegħek għas-saċerdoti għar-reliġjużi qed inwaslihomlhom kollha f'dan il-mument waqt li nitolbuk permezz ta' din il-pasta. Sireten jena nofrilek il-ġisem, id-dem, il-ruħ, id-divinita ta' jibnek il-aziz sidna ġesu Kristu bit-patija d-nubitana u għal dawk ta' dinja kolla uċiħil-passjoni ħajxatijaw ġiħil passjoni ħajxatijaw. Momenti mulej ġesu qed inressalek il-dawk li ma joħorġux dawk li huma marta li qegħdin fid-djar tagħhom dawk li jixtiequ verament jirċivuk u jirċivu s-sagrament tal-qrar imma verament ma joħorġux ilhom ġewwa ġimgħat u xhur
absoltu. Kienu joħolġu u f'din il-festa. Darom jiġu. Jiġu biex jirċievu sagrament tal-qrar u biex jitqarbna. Imma llum minħabba l-pandemija ma jistgħux. Qed jitolbu Ġesu biex jaħfrilhom nobieta, taħfrilhom nobieta. Qed jirisqulek in-nubiet kollha ta' ħajjithom. Qed jitolbu bil-ħniena u bl-intima sinċera. Biex dak li għadda u għed tant tixtieq fil-ħnina kbira tiegħek taqgħa tagħmilhek. Qed jitolbuk tal-intiema ejjew nitolbu ilhom. Mulejja alla tiegħi jisobija b'qalbi kollha min-nubieti ta' ħajti kollha. Jisobija mulejja għall-ġenna li tlief tuha l-infern itbaħħ. Ma fuq kollox jisobija xi rexxu offendejtek li inti kollok tiba u ħnina. Ħobbok mulejja. Ħobbok fuq kollox. Minlum il-quddiem bil-għajnuna mqazza tiegħek. Ma nitnibx qatu qatt tiżjed. U l-ammur fejn dari nitneb. Sta naħrab dak kollu li dari waqgħali fit-tlub. Sira tieni jiena nofrilek. Il-ġisem id-dem ir-ruh id-divinità ta' ibnek il-Ażiż sidna Ġesu Kristu. It-tpatija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħaxxa tiegħu. Ħedna għalina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħaxxa tiegħu. Ħedna għalina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħaxxa tiegħu. Ħedna għalina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħaxxa tiegħu. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. F'dan moment. Ressaq. Ressaq persuni. Afduħam. Fidej l-ħnina tiegħu. Dawk il-persuni. Li tilfu l-fidi. Li m'għadhomx jagħmlu. Ressaqhomlu. Sabihomlu. Sabihomlu l-ġesu. Fil-festa tiegħu. Sira tieni jiena nofrilek il-ġisem id-dem ir-ruh id-divinità ta' ibnek il-Ażiż sidna Ġesu Kristu. Bit-tpatija d-nubiet tagħna u għal dawk tad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. Ġieħ il-passjoni ħajxa tiegħu. Ħenna lina u għad-dinja kollha. U fdi l-aħħar waħda. L-aħħar bosta, waqt li sejrin inkantawha. Afdaħ. Afdaħ il-ġesu. U ntela f'idejh. And the blood.
Adis Allah, Adis Awi, Adis Immortali, Khenalina Watinyakwala. Adis Allah, Adis Awi, Adis Immortali, Khenalina Watinyakwala. Adis Allah, Adis Awi, Adis Immortali, Khenalina Watinyakwala. Mi preparao, biex nitolbu litania ta' Nina Divina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qattalb tagħna. Kristu il-qattalb tagħna. Missier eternalna. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spirtu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Ħnina divina li ħriġt meħdan il-Missier. Jiena nafda fi. Ħnina divina, l-akbar attribut ta' Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina, misteru li ħadd ma jista' jifhmu. Jiena nafda fik. Ħnina divina, għajn li ħarġet mill-misteru tat-Trinità qaddisa. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li minna tiġi kull ħajja u jiena. Jiena nafda fik. Ħnina divina, aqwa mis-mewwiet. Jiena nafda fik. Ħnina divina, għajn ta' mirakli u ġubijiet. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li tħaddan il-ħolqin kollu. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li nżilt fl-art fil-persuna tal-verb inkarnat. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li ħriġt mill-ġerħa miftuħa tal-qalb ta' Ġesu. Jiena nafda fik. Ħnina divina, miġbura għalina fil-qalb ta' Ġesu u b'mod speċjali għall-mitinbin. Jiena nafda fik. Ħnina divina, fit-twaqqif tal-Ewkaristija. Jiena nafda fik. Ħnina divina, fit-twaqqif tal-Knisja Mqatsa. Jiena nafda fik. Ħnina divina, fis-sagrament tal-Mamudija. Jiena nafda fik. Ħnina divina, fil-ġustifikazzjoni tagħna permezz ta' Ġesu Kristu. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li sseħibna tul ħajjitna kollha. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li tħaddanna l-aktar fis-sija ta' mewtna. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li tagħtina l-ħajja li ma tintemx. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li tkun magħna f'kull ħin ta' ħajjitna. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li tħarisna min-nar tal-infern. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li tidher fil-konversjoni tal-mitinbin l-aktar ostinati. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li l-anġli jista' jaġbu biha u l-qaddisin ma jistgħux jifhmuha. Jiena nafda fik. Ħnina divina, miġbura fil-misteri kollha ta' Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li terfana mill-miżerji tagħna. Jiena nafda fik. Ħnina divina, għajn tal-għena u l-ferħ tagħna. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li mixxejn ġibna fl-eżistenza. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li tħaddan l-emejjel kollha ta' jdejn Alla. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li tinkuruna x-xogħol kollu tiegħu. Jiena nafda fik. Ħnina divina, li fija aħna l-kol nisabu mazza. Jiena nafda fik. Ħnina divina, serħan ħelu għal-qlub imnikta. Jiena nafda fik. Ħnina divina, tama waħdanija tal-irwieħ bizhom maqtuħ. Jiena nafda fik. Ħnina divina, mistrieħ tal-qlub paċi f'kull biża. Jiena nafda fik. Ħnina divina, għaxqa u ferħ kbir tal-irwieħ qaddisin. Jiena nafda fik. Ħnina divina, tama kontra kull tama. Jiena nafda fik. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Affrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina nitolbuk mulej. Qalb ta' Ġesu, kebbes fina n-nar ta' mħabtek. Nitolbu. U Alla ta' dejjem, li ħnina tiegħek hija bla kmim, u t-teżor tal-mudrija tiegħek qatt ma jispiċċa. Ħares bitjieb għalina u kattar il-ħnina tiegħek fina, sabiex fil-mumenti tqal tal-ħajja,
aħna ma naqtawx qalbna. U lanqas nibżgħu. Ma fiduċja kbira noqogħdu għar-rieda mqazza tiegħek li hija l-istess imħabba ħniena bl-istess Kristu sidna. Ġesu, nintal u fidek. U nafdawk. Inħallu fidek. Kul maħna. Is-saħħa tagħna. Il-mart tagħna. Fidejk, Ġesu. Il-familja tagħna. Fidejk. Ix-xogħol tagħna. Fidejk. Il-provvidenza. Il-passat tagħna. Fidejk. Id-nubiet tagħna. Għax qed jiddispiċċina. U qed nindem minnhom. Nafhom fidejk, Ġesu. Dak kollu li qed jinkwitana. Fidejk, Ġesu. Il-futur tagħna. Fidejk. Is-serħan tagħna. Fidejk. Għax inti għandek il-kliem tal-ħajja tagħek. Ant min trid namorru mulej. Ant min. Lil-min nistgħu nafdaw. Bħal ma nafdaw lilek. Nixtiequ Ġesu. Li din il-frażi mhux biss ngħidu għallum. Imma. Verament ngħixu. Ġesu, jiena nafda fik. Ġesu, li benta l-ħaj, jiena nafda fik. Ġesu, nixerret temmek, sal-aħħar qatra, jiena. Nafda fik. Nitolbuk, Ġesu. Tagħtina l-barka speċjali. F'din il-ġurnata. Dik il-barka. Imlija grazzi. Imlija ħdejna. Minnha joħorġu. Oċean. Ta' grazzi. Għalfuna.
tara kemm il-darba, Santa Faustina. Dawk iż-żewġ raġel joħolġu mill-kustat tiegħek. L-aħmar u l-abjad. It-tem u l-ilma. It-tem tal-baħt iġdid. It-tem tar-rebħa. It-tem ta' t-weru jek ta' sata. U għalla li f'dan is-sagrament għal-ħaġeb, ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk li nħossu fina bla qiegħda, dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek. Intli tgħixu s-salta għal dejjem ta' dejjem. Flimkien, ikuni bielek għalla. Bielek li semmim għaddis tiegħu. Bielek Ġesu Kristu veru għalla u veru bniedem. Bielek li semm ta' Ġesu. Bielek għal-qalb imqadsa tiegħu. Bielek id-dem għażiż tiegħu. Bielek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal. Bielek li Spiritu Santu Paraklitu. Bielek għal kbirhom Alla Marija Santissima. Bierek għal imqadsa ma' kolat u konċizzjoni tagħha. Bierek it-tlub l-arjus tagħha fis-sema. Bierek l-isem ta' Marija Verġni Uom. Bierek San Giuseppe Arruska s-ismu tagħha. Bierek Alla fl-Anġel qaddisin kollha tiegħu. Faħrum li intom ġnus kollha. Għax kbira jitju bitu magħna. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Biex ftit momenti oħra nibdew il-qudies. Thank you.
dan tal-Isiru, tal-Ibenu, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzija ta' Tina Ġesu Kristu li mabba tal-lawlan tal-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-kol. Huwa unura lija u għalikom il-kol li l-lum il-mulej tagħna di l-opportunità biex nkunu nistgħu nieħdu sehem fil-qudiesa fil-festa tal-ħinina tifina. Fil-bidu tal-qudiesa ma nistax ma nsejjaħx il-qaddisin imhom speċjali il-Santa Faustina. Flimkien miegħek Marija, omra, biex tkun inti li qiegħda tikkum takkumpanjana biex nirċievu dak il-grazzi li Ġesu jixtieq jagħtina permezz ta' dal-mumenti ta' tal permezz tal-qudiesa li aħna qegħdin nitolbu. Ġiġi għal dawk li kienu qegħdin isegwuna fl-adorazzjoni. Ġiġi għamilna t-talba tal-indiema ma' forsi għal dawk li qed jiseguna hekk f'dal-mumenti jew nafu naqsijiet tagħna. Jew verament nintmu jew nitolbu il-maħfra ta' tnobietna. Nitolbu ħafna l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex kom. Stmerru bil-qawa kolla tijak. Mulejja la tijie jisobija b'qalbi kolla. Mid-nubieti taħajti kolla. Jisobija mulejja l-ġenna li t-lift. U għal-infern l-baħt. Imma fuq kollox jisobija xireġ tgħu offendejtek li inti kollok tiba u bnina. Hubbak mulejja hubbak fuq kollox. Illum il-qudiem bil-għajnuna mqazza tiegħek. Ma titnibx qatu għat-tisjet u l-amur fejn dan irnib tista' naħrab dak kollu li dari waqani fid-dnub. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaffrinna dnubietna u jwassalna għall-ħajja ta' dejja. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Flimkien infaħru l-Alla, glorja l-Alla, fil-għoli ta' smewit, u paċi fl-art l-nedmin ta' rida tajba. Infaħruk, imberguk, naturawk, natukġieħ. Rodu l-ek ħajra l-glorja kbira tijak. Mule għalla sultan ta' s-sema. Għalla missili tista' kollox. Mule ben wahdini ċesu Krist. Mule għalla ħaruf tal-la bin il-missir. Inti t-neħħidnu bejt ta' dinja ħenna lina. Inti t-neħħidnu bejt ta' dinja il-qat tal-btana. Nt-li jadfu l-emin tal-missir ħanna lina, għalix nt-wadik Qaddis, nt-wadik Mulej, nt-wadik l-Oli Ġesu Kristu, għal-Ispirtu Santu fi gloria tal-missir Alla. Amen. Amen l-intenzjoni tijak tal-momenti. L-intenzjoni tijak jgħal l-intenzjoni tijak. Umo speċjali da' kullu li huwa spirituali, għal-ġid tal-ruħ. Tijak u tijaj. Nitolbu. U għalla taħnina bla talf. Matul dawn il-festi tal-Għid, inti tħeġġeġ il-fidi tal-poplu Qaddis tijak. Awwieħu ukoll bil-grazzja li tajtu. Biex kulħadd jifhem bid-dien kollu bliema ħasil tnaddaf u bliema Spirtu tnissel bil-ġdid. U blima għaddem infeda. Bibnek Ġesu Kristu sidna li huwa Alla. Li miegħek jgħixu saltam flimkien ma' l-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarim il-ktib tal-Atti tal-Apostli.
Il-kotra kbira ta' dawk li kienu emnu, kienu qalb wahda u ruħ wahda. Ħadd minnhom ma kien jgħid, nil-ġid li kellu kien tiegħu, iżda kellhom kollox flimkien. B'qawwa kbira, l-appost li kienu jagħtu xhieda tal-qawmin tal-mulej Ġesù, u kulħadd kien iġibhom ħafna. Ħadd minnhom ma kien jonqsu xejn, għax kull min kellu oqsma jew djar kien ibiħħhom. U l-flus li daħħal minnhom kien imur iqiegħdhom friġdejn l-apostli. Imbagħad kien jitqassam kollox skont il-ħtieġa ta' kull wieħed. Il-kelma tal-mulej. Irroddu ħajr il-lalla. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem flimkien. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Ħaj jgħiduli t-Iżrael għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħatejt dararun, għal dejjem it-tieba tiegħu. Ħajjgħidu dawk li jibżgħhom il-mulej, għal dejjem it-tieba tiegħu. Flimkien. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb, għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Il-lemnija tal-mulej il-fuq merfuha. Il-lemnija tal-mulej għamlet ħwejjeġ ta' ħila. Ma mmuġ ma nibqgħniex u nħabbar l-emejjel tal-mulej. Ħaqarni ta' sew il-mulej, iżda ma telaqnix għall-mewt. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Il-ġebla li warbu l-bennejja saret il-ġebla tax-xewka. Bis-saħħa tal-mulej seħdan. Ħaġa tal-għaġeb f'għajnejna. Dan il-jum li għamel il-mulej. Ħanifirħu u nitennew fih. Flimkien. Faħru l-mulej għaliex hu tajjeb għax it-tieba tiegħu għal dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Ġwann Apostlu. Eżis, kull min jemmen li Ġesù u l-Messija hu wieled minn Alla. U kull min iħobb lill-Missier iħobb lil min twieled minnu. Min dan nafu li nħobbu lill-Uliet Alla. Meta nħobbu lill-Alla u nagħmlu l-kmandamenti tiegħu. Għax din hi l-imħabba ta' Alla. L-inżommu l-kmandamenti tiegħu. U l-kmandamenti tiegħu mhumiex tqal. Għax kull minnu imwieled minn Alla jegħleb lid-dinja. Din hi r-rebħa fuq id-dinja, il-fidi tagħna. Għax minnu dak li jegħleb lid-dinja jekk mhux minn jemmen li Ġesù u l-iben ta' Alla. Dan huwa dak li ġib l-ilma quddiem. Ġesù Kristu, mhux bl-ilma biss, iżda bl-ilma u d-demm. U l-Ispirtu u li jixed, għax l-Ispirtu u l-verità. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Bil-wif għall-Evanġel. Tomas, emmin ta' xrajdni, jgħid il-mulej. Xejn jien dawk li ma rawx u għennu. Qari mill-Evanġelu skont San Ġwann. Gloria lilek.
Dak inhar fl-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa. Meta d-dixxipli kienu flimkien imbeża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesù u qagħad f'nofshom. U qal lilhom: Islim għalikom. Kif għalhekk urjhom idejhu ġembu, d-dixxipli ferħu meta raw lill-mulej. Imbagħad Ġesù tenna jgħidilhom: Islim għalikom. Kif il-Missier batlili, hekk jinni batlilkom. Kif għalhekk nefaħ fuqhom qalilhom ħudu l-Ispirtu Sant. U dawk li taħfrulhom tnubietum ikunu maħfura. U dawk li żommuhom lhom ikunu miżmuma. Tumas, wieħed mit-tnax, jgħidulu t-tewmi. Ma kienx magħhom meta ġie Ġesù. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu: Rajna l-mulej. Miżdu qalilhom: Jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer, jekk ma nqiegħed sebej fuq il-marka tal-imsiemer u jiedu fuq ġembu, jiena ma nemmenx. Tmintim wara. Id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom, il-bibien kienu magħluqa. Imma Ġesù daħħal. Qatt f'nofshom. U qal lilhom: Islim għalikom. Imbagħad qal lil Tumas: Ġib sebek hawn u ara jdejja. U ressa jidek u qiegħda fuq ġenbi. Kunx bniedem bla viti. Ista' hemen. U jġeb Tumas u qallu: Mulej tiegħi u alla tiegħi. Qallu Ġesù: Hemm inti x'rajtni? Ħin jindawk li ma rawx. U għemna. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesù għamel quddiem id-dixxipli tiegħu. U li mhumiex imnisla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu. Li Ġesù l-Messija li ben talla. U biex bitwemmin tagħkom ikollkom il-ħajja f'ismu. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek, Kristu. Min hu Tumas? Huwa jien u int. Għandna ħafna minnu minn din il-ġrajja. Jekk il-bieraħ bridkajt u qsamt magħkom fuq
L-ewwel paragrafu llum ma nistax ma nitkellimx fuq it-tieni paragrafu tal-Vanġelu li semmejna. Tumas ma kienx magħhom. Meta ġie Ġesù li daħal bil-bibi magħluqa li tom is-slim, li tom il-qawwa tal-Ispirtu, għallhom biex imorru jaħfru d-nubiet, ma kienx magħhom. Mhux hekk jiġrina kemm il-darba. Naqtfu għarrasna. Naħsbu li waħedna ħankampaw. Naħsbu li m'għandniex bżonn l-għajnuna tal-oħrajn, l-għata, il-komunità. Imma Tumas kien sinċir u hawnhekk tant hija importanti fil-ħajja tagħna s-sinċerità. Ma dejja xejdilhom is-sħabu, ma nimix. Toqgħodux tgħiduli jien m'iniex ħa nemmen. Ma xogħod minnkom jistgħu jgħidu imma intu fader iffissat f'din il-festa tagħna divina u din mhux waħda bħall oħrajn għalfejn toqgħod tgħidilna fil-festa u dil-grazzi kollha u Ġesù mhux dejjem jagħtina dawn il-grazzi. U forsi wkoll qed tgħid ma nimix. Ma nemmiex li Ġesù jista' jaffil id-nubieti. Ma nemmiex bil-purgatorju, ma nemmiex li tista' tneħħilu wkoll fil-ġurnata tal-lum anke l-bina. Tad-nubiet tiegħi, ma nemmiex. Tumas kien sinċer. Kien sinċer u qalilhom b'espressjoni ħafna qawwija. Jekk ma narax b'għajnejja il-marki tiegħu. Jekk ma mpoġġix idejja fuq il-marki tiegħu u dejja fuq il-kustat tiegħu, jien ma nemmiex. Kien daxej gof bejnietna. Kważi sfidaħ il-Ġesù. Jien ma nemmiex. Imma stqarra. Mhux żammalih. Ħafna minna llum qegħdin irtu. Temmen u ma temmejx. Le. Stqar li inti ma temmejx u fittex. U għedlu l-Ġesù, għedlu l-Ġesù urini u tini s-sinjali tijak. Biex permess ta' s-sinjali tijak, jena nemmen fik. Jena nemmen. Tminti jiem wara. Kważi meta ngħidha jaqbiż li dmuħ. Għax hija l-festa tal-lum, tminti jiem wara. Wara lejt. Tminti jiem wara. Ġesù jerġa' jidħol mill-bibien magħluqa. Jerġa' jagħtihom il-baġġ. U l-ħarsa tiegħu f'daqqa waħda tmur. Fuqek, Tumas. Tumas. Eja. Eja ħara. Eja ħara l-pjagi tijaj. Eja poġġu tijdejk fuq l-pjagi u fuq ċemmi. Is li ma temmenx. Għaxu l-mulej Ġesù. Jatina s-sinjal. Il-mulej Ġesù jagħmel minn kollox biex li jenna iġalna nieħdlu f'dik l-intimità. Kollhom qed jgħidlilek u qed jgħidlili. Toqgħodx il-bogħod. Jien nidħol mill-bibi magħluqa, jiena qiegħed ħdejk. Qiegħed madwarek, qiegħed fid-dar tiegħek, fil-familja tiegħek, ħdejk, qiegħed fis-sodda, qiegħed ħdejk. Emme fija, għafdani. U għad li semmejti s-sodda, ma nistax. Ma nerġax naqsam l-esperienza ta' ħafna snin ilu. Kont għaddejmu momenti diffiċli għax aħna s-saċerdoti,
mhux tabxej Ġesu lil Santa Faustina qalilha. Biex verament titlob għas-saċerdoti. Kien mument jiebes, kien mument diffiċli, kien mument fejn qed naqta' qalbi. U kont fis-sodda. Ma niflax. U fuq is-sodda għandi l-inkwatru tal-għanina divina. Għax din il-festa mal-ewwel ġibdiet il-qalbi. Ħafna snin ilu. Il-fuq min 4 sena ilu. Ġesu tal-għanina. U tant kont inkwitat kont qed naqta' nifsi u naqta' qalbi. U għedlu ġesu. Qed nitolbok bil-għanina. Oħroġ idejk minn hemmhekk. Itfa' idejk fuqi. Kalmani, din il-kuraġġ. U dak il-ħin ħassejt il-kliem ta' Ġesu ċar. Mhux jiena npoġġi idejk idejja fuqi. Imma jien saċerdot. Poġġi idejk int. Poġġi idejk int fuq. Għazzejtu, qed jgħid li xi ħaġa nagħmilha ma nagħmilhiex, imma jien veru qed nisma' dan il-kliem. Għaftajt, poġġejt idejja fuqi. U dak il-ħin niżel paċi sliem. U anke fejqa. Lid ta' saċerdot. Ġesu jieqeda b'kulħadd. Lid ta' saċerdot lil-lum kemm xtaqet taħfer nobiet imma l-knejjes kif inhuma bl-qudies. Ftit nies marra dal-għodu kont fil-Knisja. Ekket. Toħdu minn nies. Wieħed, tnejn, tlieta, erba, ħamsa. Imbagħad għaddi minn quddiem supermarket u ma ssibx fejn tipparkja għax mimlija bil-karozzi. Imma Ġesu, Ġesu tant jixtieq jitfa' dik il-grazzi. Liltu mas għallu ejja, ejja u tiddubitax, ejja u poġġi. Ejja u emmen, ejja u għafdani. Għafdani. Tu mas għar, zarmax, u lejti għaj. U għallati. Xenin dawk li ma jarawx. U jemlu. Dawk li ma jarawx. Bħalma raħt Santa Faustina. Kienet taraħ, kienet kelmu. Kienet titaxxa bih. Għażilha biex tkun l-appostlu tiegħu tal-għanina. Imma qed jgħid lilek. Lilek. Lilna nissempliċi li ma narawx. Imma għandna dik il-fidi li nemmnu. Dik il-qawwa, dik il-grazzja li l-lum qed jagħti lill-ħniena tiegħu fil-ħniena tiegħu lilna l-kol. Biex nirċifuh. U inti li tinsab ġewwa kamartek u ma ħrixt. Għamel għat-talentiema ta' tnubietek. U issa f'il-mumenti ta' tqarbin, għamel dik it-qarbina tax-xewqa, ħalli verament tirċivi dawk il-grazzji li Ġesu jixtieq jagħtik, jagħtihom illum darba fis-sena. U jekk inti toħroġ għad fadal ċans. Oħroġ si bis-saċerdot il-knejja sadhom miftuħin, il-lejla sejrin jiftu, jiena wkoll anke hawnhekk għandkom miftuħ. Għandi kun ġiġa qegħdin iħabtu n-nies wara l-bib, imma minħabba l-qudiesa ma nistgħux niftħu il-bibien ħalli nagħtu il-maħfra u nagħtu tqarbin.
u l-ejn tiegħi u Alla tiegħi. Jekk inti bħal Tumas, m'emminx. Imma bħal Tumas sinċer. Jekk inti bħal Tumas kultant qed ftit kliem ilbes ma' Ġesù jekk ma narax bajnija jiena ma nemmenx. Għax bħal ma dak kienar Ġesù daħal mibibi mal-ħuqa jidħol jerġa' f'ħajtek u jurik biex bħal Tumas inti tgħidlu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Hekk qalilna Ġwanni. Hekk qalilna sabiex dak kollu l-inkiteb daw l-esperjenzi kollha. Aħna jkollna l-ħajja f'ismu. F'isem Ġesù ta' Nazzaret. Dik il-ħajja tal-Ispirtu. Dik il-ħajja tal-imħabba. Dik il-ħajja tal-intużija. Dik il-ħajja li ma tintemx. Illum bil-qalb ngħidu ilu l-Ġesù. Jiena. Iva Ġesù. Jiena. Nafta fik. Amen. Għamela tijak personali, għamela bil-qalb, għamela bil-fid, għamela bil-ħeċċa. Itolbu l-Ġesù. Itolbu. Itolbu. Muslim għalik, Marija, bi grazzi mimlija l-mulej miħak. Imbirka inti fost n-nisa, imbirka il-frott tal-ġufrijak Ġesù, għadissa Marija u Malla. Tlobalina mitimbin issa u fissija tal-mewtana. Amen. U flimkien namlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kullu li jidher u dak li ma jidherx. F'mulej wieħed Ġesù Kristu b'hemm waħdini tagħna. Imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla daw minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux mamuna tura waħda mal-Missier biħsar kollox. Niżel miżmewi tal-ina l-medmin u għall-fidwa tagħna. U ħalġisem biseta tal-Ispirtu Santu Marija Veġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata ta' Ponzu Pilatu biedu difnuh. U fitilet jum qam ibele wis kont il-kotba b'qazza. U tal-assema qiegħed fuq l-emin tal-Missier. U għandu jerġiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. U saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulejli għad il-ħajja li ġej mill-Missieru mal-Liben, meqjum weġġa' flimkien mal-Missieru mal-Liben, u li tkellem fuq il-profeti. U fil-Knisja waħda qaddisa Kattolika Apostolika. Nisqarmu madija waħda l-maħfra tad-nubiet, nistanna l-qamu mill-iwiet il-ħajja. Das bin ich. Amen. Nato. All'offertorio. Thank you.
Bidek jint mulli għala tolħol inkollu. Għax fitjubitek tajtna l-ħobs li għedin nufrulek. Frott tal-għaltu xoħli l-bnietem. Li minnu s-siralina l-ħobs tal-ħajja. Birek għalla għal-tijem. Birek jint mulli għala tolħol inkollu. Għax fitjubitek tajtna l-imbit li għedin nufrulek. Frott tal-dili għaw xoħli l-bnietem. Li minnu s-siralina xoħb tal-ruħ. Birek għalla għal-tijem. Il-għana mulli għala tħana. Um li unidu ma' uddiemek, għameli kuni oġbo da' sakrifiċ, li sejrin nafrulek. Għaddafnum li men suniti, ud nobtijaj, neħili. Tolbuħuti sabiex dan is-sagrifiċċju ti għajutakum, ikun joġob il-għalla l-missir u li jista kollox. Jir għalmu lejn minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħiru l-glorja ta' ismu, għat-tiġi tana u ta' knisja mbazza kolla tiju. Il-għamu lejn l-offerta tal-poplu tijak. Biex daw kolla li twildu milġ? U daw kolla li ġeddu bl-isqarija ta' ismek u bil-mamu tijak? Jisbu l-għena ta' tijak. Kristus jina. Amen. Il-mulej ma'kom. Mieku. Nerfu blub narfu. Nerfu il-mulej. Nizuħaj il-mulej għal-latana. Ek sawaw xira. Sawaw xira ta' sew mulej misil għadista jiebu ta' ġida salvazzjoni ta'na. L-idejjem u kullum kien nisqarru l-glorja tijek izda ferħa gbarin xandru għafdan izmin li fiġi sakrifikat Kristu il-ħaruf tal-ej ta'na. Biħulet id-dawli twildu għal-ħajja ta' dejjem. Biħ il-bibin tas-saltna tas-sema jinfetħu għal-fidili, għax il-mewt jew erdet il-mewt tagħna u bil-qawmin tiegħu qomna l-kol għall-ħajja ġdida. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid, imxarret ma' kollhom kien fid-dinja. Il-medmin kollha jintlew bilena u l-qawwiet tas-sema ma' setgħet tal-anġli jiġu li kienu ta' glorja u bl-ħajja jitennulek. Qaddis, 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 mulli għalha tal-eżeġti. Ismawit u l-art mija bil-glorja tijak. Osanna floli ta' smawit. Mbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna floli ta' smawit. Għaddis ta' sew int mulej. Inti l-għajn ta' kull dusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek. Biex isiru għalina l-ġisem. U t-tab. Ta' sidna Ġesu. Li meta kien sejnata biex mirajn ibati. Għal-ħobs ra' til-ħajr qasam. Tali disċipli tiegħu qal. Ħudu u kulu l-kol minn dan. Għax dan huwa ġismi.
Ekku kol wara l-ikla. Xalkalċ. Reġarat il-ħaj tali diċibli tiju waqħal. Xudu. Uħu xorbu minnur kuħal. Aġdan uħal kalċ ta' temmi. Talbati ġdijt li bħaldejjem. Id-temmi jixxerret għalikku. Uħal ħafna. Għal maħfra ta' t-nabiet. Għamlu ta' tifkira di. Jena nofrilek il-ġisem id-dem, il-ruħ id-divinità ta' jibnek il-ħasis sidna ġesu Krist. T-batija d-nubitana, għal-taw ta' t-tinjafad. Fġi il-passjoni ħarġa tijaw, jena lina, għat-tinja kolla. Fġi il-passjoni ħarġa tijaw, fġi il-passjoni. Lebda għatra ta' demmek din xarra ta' xejn. Dan huwa l-misteru tal-vita tagħna. Uħabru maw tiegħek mulej, nxandru bil-feħel qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. U għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u qawmin ta' Sidna Ġesu Krist. Nofrulek mulej l-ħobż tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Nrodulek ħajta li joġbok tal-qana u d-diemek biex naqtuk. Miċu kontana nitolbu l-Ispiritu Santu jaqqadna bġisem u jihed. Li jenna li neħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fi knisja tijek imxerda ma' tinja kolla. U għettaqaf li mħabba fi mkien ma' l-Papa Franġisku. Mala ġis oftana ċars li s-ob Ġosef li għetijenu ma' s-saċerdoti, ma' l-ministri tija kolla. Ftakar ukoll futna li raqtu bit-tama tal-qawmin ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħejna lina l-kun nitolbuk. Għatina wkoll il-wirt tal-ħajja tal-ejjem. Flimkien ma' Marija l-Veġni mqatsu malla omna San Ġusepp, San Pawl mis-Sira, San Ġorġ Breka ma' Santa Faustina. Li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li maħħu minn faħruħuk un sabħuk bġesu Kristu, ibnek. Bi Kristu, ma Kristu fi Kristu. Jina tal-li li għalla missili tista kollax. Flimkien ma l-Ispiritu Santu, kull ġieħu gloria, għal-dejjem ta' dejjem. Amen. U flimkien itolbu t-talba li għallimna ġesu stess. It-talba tal-missirna. Missirna, li jinti fismawit, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li tritint kif fis-sema, hekk ta' fl-art, ħobsna ta' kuljum għatina llum, afrinna d-nubietna, bħalma nafru minnu ħati għalina, la daħanix fi tiġrib, iżda ħlisna mit-tani. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull tani. Għatina fi tjieba mnina tijek il-bħagġa fi zminna. Bix nkunu ħilsa demmi d-nubu mħarsa minn kol inkwiet. Aħna li nistennew u nittamaw il-ena u il-mċja ta' Salvatur tagħna, Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għet il-apostli tijek. Għallilkom islim natinkom islim tijaj. Tħarris li jidnubietna. Iżda ħarris li jil-fidi tal-knisja tijek. Għatijas li mwala għadda li jinti trid fija.
li teħiċu s-saltan, għal-dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulejt kun dejjem ma'kom. Għadu l-paċi li xuxin. Ħaruf talla it-tneħħi nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla it-tneħħi nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf talla it-tneħħi nubiet tad-dinja, għadina l-paċi. Ġesu Kristu li tolbak li tinit qarbina. Il-ġisem u d-dem tijak ma tkunx ta' kondanna lija. Iżda veħnina tijak tkun lija għazinu l-fejn ta' ruħi. Oġesu. Dan u ġesu. Dan u l-ħaruf talla. Dan u għadak li neħidnu bejt ta' dinja. U li ma jistħol iġtħol ta' t-saf tijaj. Sej kalma wahda. Intom li ma tistawx tilġifu il-ġesu sagrab tamment. Għamil zarbina ta' xewa. Ejlu l-ġesu biex jiġi. Biex jiġi jewa qalbek. Iftaħlu bibin kolla xenna għalieħ. Ejlu f'dil festa ta' nina divina. Jimilik bil-ħanina tijaw. Għamil din it-qarbina. Mod l-aktar attis f'til ġurnat ta' sekka l-qalbna il-ġisem ta' Kristu. Amen. Thank you.
Kristu għandisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu wisqini, ilma ta' kustat ta' Kristu għasenni, passjoni ta' Kristu sabbarni, oġesu għanini smani, fil-bjagi tija kabini, tal-lini għatni ferret minnek, il-ladu għasin għarisni, fissija ta' mewti sejjali, ġewħata għanek il-għani, biex ma nħanġlu għadisin tijak, فخرك عليا بتاتيا امين ينامت نمنيت من جدت في ديك يوم من مقولات الودي تلما مدياتي ينان اجخد الساتن ندشت اللي نمشي ورا جسو كريستو كتام قريب من قبل ماريا ينان اتك قلب يكي يوجبك أبدا بالنار تلم خابا الجسو امين اديا مكتر التنتا لاجبي اللي عندو والم خابوه لويخ زوم القلب تيه في القلب صافية تيك biex bekk inkun nista' nħobb il-Ġesù lill-oħrajn bl-imħabba perfetta tiegħek. Marija, jiena nafta kompletament li l-nifsi lilek ġismi u ruħi, il-ġid tiegħek hemm interjuri f'ukoll esterjuri u anke l-valur tal-ġid tal-azzjonijiet tajba tiegħek. Jekk jogħġbok, għamel jien hemm dak li jien dak li għandi kont hemm nogħġbok. Ħallini nkun fil-qalb immakulata minn li jaħdina tiegħek strument f'idejk. Biex kun nista' nagħti l-akbar glorja l-Alla, jekk naqa', ħudni lura Ġesù. Għasinni fit-temmu l-ilma li joħolġu mill-kustat ta' Ġesù. Ejni biex qatt ma naqta qalbi mill-lajn tal-nina u l-imħabba tiegħu flimkien miegħu immakolat. Li dejjem tagħmel rieda tagħha. Jien ningħaqad miegħek fil-konsagrazzjoni perfetta ta' Ġesù kif offrejt nifsu fl-Ispirtu lill-Alla l-Missier għall-ħajja tad-dinja. Amen. Sammi kien l-Arkanġlu. Dħol għalina fit-taqbida. Era znowalla li tolbu bil-ħerra, u inti l-aqwa fost il-ittajja tas-sema, itfa bil-qawwa tagħna fil-qiegħ tal-infern lix-xita, u l-ispirti ħżin għalhom li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Seguna, fakru komi jiftit momenti oħra, nkunu għed niftħu l-knisja u għek l-erenti biex u għedi stajġivi sakramental rar anke it-qarbin il-lejla għal-ħabta ta' 9:15 nkunu u kol fuq il-television shake fejn hemmhekk se jra siru kol u tisa u mbagħad nibqgħu bħas-soltu nisimgħu l-elementi tagħkom u anke momenti ta' talb. Nitolbu. Għatina għalla li tista kollox li tqarbina li għamilna bis-sagrament tal-għid, tibqa dejjem tamlinna l-ġid fi ruħ bi Kristu sidna. Amen. Ilmu li jmakom, baxu rasna nġivu l-barka tal-la, u jberikkom għalla li jista kollox, Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santo. Morwexu bil-paċi ta' Kristu. Roddu ħajr il-lajna. Il-festa tajba, festa ta' nja divina ta' l-kolħ.